Jgħidu li l-ħajja hija self-fulfilling prophecy bl-Ingliż. U dan ifisser illi dak li inti taħseb jista' jkun hemm ċans tajjeb illi jseħħ. Mhux jiġifieri illi tgħid ħanoqgħod nemmen mela li ħannerbaħ il-lotterija għax aktarx nerbaħa, mhux il-każ. Iktar qed nitkellem fuq affarijiet illi inti għandek kontroll fuqhom. Mela pereżempju, jekk kiena pereżempju kieku mara u nemmen illi għax minħabba l-menopawża ma nistax nonqos, hemm ċans kbir illi vera ma nonqosx. Għax il-moħħ qisu qed intih dik it-triq, dik id-direzzjoni illi għax għandi l-menopawża ma nistax nonqos, jew għax il-mami tiegħi jinbaċċa, jew għax it-sija hekk u t-siju hekk, inti jekk qed temmen dik in-negattività, hemm ċans kbir illi inti ħassib dawn l-ostakli quddiemek. Min-naħa l-oħra, ħan nistaqsik din il-mistoqsija u weġibha inti kif tixtieq. Taħseb illi hemm nisa u irġiel ta' ċertu età li għandhom figura sabiħa? Taħseb illi hemm nies ta' ċertu età illi għandhom is-saħħa vera tajba? Taħseb illi huwa każ ukoll illi hemm ġenetika differenti, mela missieri pereżempju ġej mit-tali kontinent, ommi ġejja minn kontinent ieħor, u xorta ġabu riżultati tajbin? Taħseb illi hawn min laqqas għandu l-mezzi u laqqas għandu l-ħin u xorta jakkwista figura sabiħa u saħħa tajba? Ir-risposta naħseb taf x'inhi, illi fil-verità għandek skużi jew inkella raġunijiet. Jekk inti għandek raġunijiet qawwijin biżżejjed li tuk motivazzjoni biex tinbidel, jiena ħanajdlek bl-iktar mod ċar illi iva kapaċi tinbidel. Perdu jkunu raġunijiet personali tiegħek. Tajt pereżempju jiena xbajt b'din iż-żaq, jiena rrid żaq ċatta, jiena rrid li nilbes size medium minflok large, jiena rrid inkun ta' eżempju għat-tfal tiegħi, eżempju anka għal min qed jarani ta' kuljum miexi lemmulaw. Tajjeb, jekk ir-raġunijiet tiegħek għalik personali huma b'saħħithom, inti ħatkun motivat biex tinbidel. X'inhuma raġunijiet tiegħek? Niltaqgħu.